Jan il-Battista lill-Farizej li ġew għandu fid-deżert għalilhom biex jagħmlu il-frott. Għamlu mela frott-xieraq tal-indiema. Il-kelma Griega oriġinali minn flok indiema hija metanoja, li fil-fatt tfisser ibdel il-perspettiva, ibdel il-viżjoni tiegħek. Li tħares lejn il-ħajja mhux minn fejn tħares is-soltu, iżda li tħares lejn il-ħajja minn dak il-post f'qalbek fejn jgħix il-mulej. Għal kull wieħed waħda minna dan ifisser li kollna speċi ta' għawmien mill-ġdid, speċi ta' twelit ġdid. Għax huwa dan il-frott ta' bidla bħal din. Dan il-mod ta' kif inħarsu, aktar ma nħallu ħisir parti mill-ħajja tagħna, aktar ma nkunu qed ngħixu bħala il-jien il-ġdid jew il-bniedem il-ġdid li jsemmi San Pawl. Dak il-bniedem il-ġdid li huwa kif jgħidilna hu maħluq skond-Alla jew bħal-Alla fil-ġustizzja u l-qudusija tas-sew, littra lill-Efesin. Aħna imsejħin nimxu fl-ispirtu tal-bniedem il-ġdid. Dan inkunu nistgħu nħalluh jiġri fina aktar ma nistrieħu ħenin falla minn flok ma nistrieħu fil-bniedem naturali jew fil-jien tas-soltu tagħna. Normalment il-perspettiva illi ngħixu biha hija dik tal-bniedem naturali kif se jaħlu San Pawl. U dik il-perspettiva hija imdalma. Inkunu bħalli kieku libsin noċċali tax-xemx ġewwa tempju sabiħ bil-lejl. Ma nkunux nistgħu naraw żbuħija. Isma' kif jgħidha din San Pawl l-Efesin. Il-bniedem naturali ma jilħaqx il-ħwejjeġ tal-Ispirtu ta' Alla, għalih huma kollha bluha. Ma jistax jifhimhom għaliex ħadd ma jista' jarbilhom jekk mhux bl-Ispirtu. Lill-Korintin qalilhom il-fehma tagħhom hi imdalma, maqtuha mill-ħajja ta' Alla minħabba l-injoranza li għandhom u l-ebusija ta' qalbhom. Alla permezz ta' Kristu jagħtina li jagħmar fina l-Ispirtu-Mqaddes tiegħu. Pawlu lill-Korintin jgħidilhom meta wieħed jingħaqad ma' Kristu isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u dħal il-ġdid. Li kun għadda huwa il-bniedem l-antik jew il-bniedem naturali. Waqt li l-bniedem il-ġdid ikun ġi li jiġġedded dejjem skont tixbija ta' minħalqu u jikber flerf. U minn dan il-mod ġdid ta' kif inħarsu minn din il-perspettiva ġdida joħroġ il-frott. U dan il-frott huwa is-sliem. Fi kliem San Pawl, is-sliem ta' Alla. Sliem illi jgħaddi lil hinn minn kull ma l-moħħ jista' jifhem.